Raġel ta' 46 sena miż-Żurri jinsab fil-periklu tal-mewt wara li sofra ħruq f'ġismu wara li d-dajsa li kien fuqha ħadet in-nar. L-aċċident seħħ dalgħodu waqt li l-opra tal-baħar kienet madwar mil u nofs il-barra mill-kosta ta' Dellimara fil-limiti ta' Marsa Xlokk. Minnu fih fuq il-post marru l-membri tal-Forzi Armati ta' Malta u tal-Protezzjoni Ċivili li sabu lill-vittma fil-baħar. Wara li tellaw ħabbort il-lanċa tas-salvataġġ u iddaħħal l-art fejn kienet jistennih tim mediku li taħ l-ewwel għajnuna. U tieħed l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza fejn ġie ċertifikat li jinsab f'kundizzjoni serja. Raġel jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqa' madwar 4 solari minn gallerija ta' residenza. Il-każ seħħ aktar kmin illum għal ħabta ta' 8:30 fit-triq San Franġisk f'San Ġwan. Fuq il-post issejjaħ tim mediku u ambulanza ħadet il-vittma l-isptar Mater Dei biex jingħata l-kura meħtieġa. Albanista 41 sena residenti s-Siġġi u jinsab fil-periklu tal-mewt wara li l-4 wara nofsinhar weġġa' waqt li kienet jagħmel xi xogħol f'sit li jinsab fi saq tax-xahar l-imqalleb, limiti tal-imqabba. Il-vittma ngħata l-ewwel għajnuna minn xi kollegi li ħaduh l-isptar fejn aktar tard ġie ċertifikat li weġġa' serjament. Il-Maġistrat Antwana Ġus Bonnici ġie infurmat bil-każi kollha u ħatar inkjesti separati filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.